tiftakar żmien fejn kont inżel sal-pjazza u tara n-nies tinġabar tgħid kemmtejn. Il-pjazza kienet il-qalba tar-raħal, iżda llum minn dana kollu ma temm xejn. Kulħadd qed jiġor miegħu pjazza ġdida biex tidħol fiha ma trid tmur imkien. Tista' tara kemm trid minn fuq il-mobile, tiddawwal fiha din minn kull imkien. Fil-pjazza la hemm knisja u għażgażini, ix-xorta għandek ċans tagħmel il-bieħ. Kull wieħed minnhom għandu il-ħajt tiegħu. Fil-pjazza li bil-Malti insejħula wiċċi ktieb. Faqqali like u iktib li kumment. M'għandix għalfejn inħares sirt nittajpja blament. Għamilli xert fajt ritrat gustus. Mhux li kien li jiġi viral forsi bekk insir famuż. Pjazza għandi qrib il-5,000. Pjazza ġdida. Issi l-maġġoranza jiena ma nafhomx. Xtort għandi jekk daw rridu jiffrendjawni. Pjazza ġdida. Mhux se nkun jien il-pastas ma naċċettomx. Fil-pjazza tista' tikteb il-kummenti. Pjazza ġdida. Tista' tgħid fil-pjazza kulħadd sa rispett. Distritto u tattenx ritratti d-della. Apparti likes issir min jaf jaqlalek elf difett. Faqqali like u iktib li kumment. M'għandix għalfejn inħares sirt nittajpja blament. Għamilli xert fajt ritrat gustus. Mhux li kien li jiġi viral forsi bekk insir famuż. Din il-pjazza ssib minn kollox. Pjazza ġdida. Min jeqret għax irċieva l-kontijiet. Waslu l-kontijiet. Min jingħaqad fi grupp biex jidħak waħda. Pjazza ġdida. Jew min mhux moqdi kollu l-mentijiet. Kulħadd donnu espert jifhem fuq kollox. Pjazza ġdida. U tista' tikkummenta fuq xi xtrid. Min jiftaħ qalbu għax għandu problema. U b'din jaddu passata ġewwa l-grupp tal-ommijiet. Faqqali like u iktib li kumment. M'għandix għalfejn inħares sirt nittajpja blament. Għamilli xert fajt ritrat gustus. Mhux li kien li jiġi viral forsi bekk insir famuż. Ħajkolli noħroġ jiem il-pjazza l-ġdida. Ħadd selfie għamilli like u ikteb kumment.